Konferenza kbira u prestiġjuża bit-tema Our Oceans issir f'Malta is-sena d-dieħla. Fl-aħħar jiem din il-konferenza saret fl-Istati Uniti u hemm kien deċiż li l-edizzjoni 2017 tkun organizzata mill-Kummissjoni Ewropea biex hemm l-għażla waqgħet fuq Malta. Kien il-Prim Ministru Joseph Muscat li ħabbar dan fuq Twitter propju jum wara li tħabbret il-possibilità li din il-konferenza prestiġjuża issir f'pajjiżna s-sena d-dieħla. Għal dan irreaġixxa l-Ministru tal-Ambjent José Herrera li esprima sodisfazzjon għall-aħbar. Meta din konferenza f'Malta jkun hemm l-attenzjoni internazzjonali fokat fuq pajjiżna, ma fokat mod pożittiv fuq pajjiżna, għax Malta tkun tista' turi li għadu ta' bilħaq committed biex tippromovi l-ibħra mod sostenibbli tagħha li ħaġa tajba ħafna. L-edizzjoni 2016 f'Washington saret bis-sem ta' diversi politiċi minn madwar id-dinja, fosthom is-Segretarju tal-Istat Amerikan John Kerry u l-President tal-Istati Uniti Barack Obama. Id-dibattitu dar fuq diversi temi li joqtu l-ibħra madwar id-dinja, fosthom sajd sostenibbli, tniġġis u l-impatt tal-klima fuq l-oċeani.